Il-budget fetaħ it-triq biex niddiskutu twessieħ ta' drittijiet favur bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja. Dan kien il-messaġġ ewlieni li għadda l-Prim-Ministru mexxej Laburista Roberta Bela waqt li kien intervistat minn Nicole Buttigieg u mistoqsi dwar il-pass li jmiss dwar kif iċ-ċittadini fosthom il-ġenituri jistgħu jsibu aktar dan il-bilanċ. Hemmhekk se nkunu qegħdin niftħu id-diskussjoni mal-imsieħba soċjali fuq kif se nkunu qegħdin insaħħu il-maternal leave, il-paternal leave u l-parental leave, jiġifieri l-leave tal-ġenituri. U din hija għax l-ekonomija tippermettilna nsemmi miżuri bħal remote working, nemmen ħafna fih. Il-Prim Ministru sostna kif ma jemmenx li tali miżuri itanfu l-produttività, anzi jistgħu jissarfu fil-kontra. Tistax tiġi preġudikata l-ekonomija jew le, ma nemmenx li tiġi preġudikata l-ekonomija sakemm għandek KPIs li jkunu ċari, illi jintlaħqu sakemm għandek kontrolli li bid-diġitali llum faċilment tagħmilhom. Kien hawn fejn Dr. Bela semma l-politika ta' remote working li titħaddem mill-Gvern u referaw kollha għal prattiċi ġodda li qegħdin jiddaħħlu minn kumpaniji privati li wkoll qegħdin jirrapportaw kambjamenti fejn jidħol il-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol. F'din l-intervista l-Prim Ministru kien ukoll mistoqsi dwar il-proġett li tħabbar fl-aħħar jiem li se jara riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir fejn ta' kelma kif tal-proġett ambizzjuż se jkun qed isir. Jien nimmeravilja ruħi min jaqta' qalbu. Meta niġu għar-riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, kulħadd jgħidlek għax huwa challenging, imma għandek potenzjal enormi. Hawn il-Prim Ministru elenka diversi aspetti ta' dan il-proġett bħal xogħlijiet preparatorji li diġà għaddejjin biex din iż-żona tiġi fost l-isbaħ minn dak li għandu xjoffri pajjiżna u sostna li dan kollu jista' jseħħ fost l-oħrajn minħabba l-mod responsabbli li l-Gvern qed iħaddem il-politika fiskali tiegħu. Nimbagħtu dak is-sinjali sodi b'saħħithom ta' stabbiltà ekonomika ta' pajjiż li jaf li ma direzzjoni sejjer, ta' pajjiż li llum għandu viżjoni bil-miktub li se nidu fil-jiem li ġejjin li qed turi lil kulħadd fejn irridu mmorru u nemmen li dan huwa l-mod li bħala soċjetà rridu nibqgħu nagħtu garanzija lin-negozji tagħna u garanzija lill-familji.